Is-sena li għaddiet il-Gozo Channel għamlet profitt ta' €1,836,789. Ħabbar dan il-Ministru Għal-Għawdex Anton Refalo fil-Parlament fit-tweġiba għal-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Anthony Agius De Celis. Fit-tweġiba tiegħu Refalo innota kif il-qlieħ sostanzjali tal-Gozo Channel, illum Gozo Channel Operations Limited, jikkontrasta bil-kbir mal-operat tal-istess kumpanija lura fl-2012. Fil-fatt fl-aħħar sena ta' amministrazzjoni nazzjonalista, il-Gozo Channel irreġistrat telf ta' €1,630,393. Telf li mhux tal-li nġib fix-xejn tal-li iddawwar fi profitt b'saħħtu, qabża ta' qrib €3 miljun u nofs. Minnaħa tiegħu iċ-Chairman tal-Gozo Channel Joe Cordina innota l-isforzi tal-kumpanija biex tagħmel is-servizz dejjem iktar aċċessibbli. Il-kumpanija matul din is-sena komplet taħdem biex iżżid is-servizz tagħmilha iktar faċli għal dak kollha li jridu jaqsmu dan iż-żgħir. Fil-fatt aħna matul is-sena 2016 għamilna żidna 1580 vjaġġ ekstra iktar mis-sena ta' qabel. B'hekk f'sena in-numru ta' vjaġġi kien ta' 22,400. In-numru ta' passiġġieri żdied bi kważi 400,000 għal iktar minn 5 miljun passiġġier u n-numru ta' vetturi li qasmu tela għal kważi 1,5 miljun, żieda ta' iktar minn 110,000 fuq is-sena ta' qabel. Minbarra servizz iktar frekwenti Cordina nnota tariffi aħjar għal xi kategoriji ta' vetturi biex is-servizz ikun iktar attrajenti. Aħna parti li qegħdin inkabru il-servizz u nagħmlu faċli aħna qed nagħmluha iktar dejjem attrajenti għal dak kollu jridu jużaw is-servizz tagħna.